It-tnejn filgħodu 13 il-persuna tresqu l-qorti biex jaffaċċjaw akkużi brabta mal-inċident ta' paqpaqli għall-istrina li seħħ fl-4 ta' Ottubru li għadda. Ħafna mill-imputati li kienu preżenti fl-awla huma l-organizzaturi ta' din l-istess attività. Preżenti wkoll f'awla 12 Paul Bailey, ix-xufier tas supercar Porsche 918 li kien akkumpanjat minn martu mill-avukata tiegħu Gianella De Marco. Preżenti fl-awla kien hemm ukoll Lou Bondi li One News jinsab infurmat li kien maħtur minn Bailey bħala konsulent sabiex iżommu infurmat kif taħdem il-medja f'pajjiżna. It-13 l-imputat wieġbu li mhux ħatja għall-akkużi miġjuba kontrihom, fosthom li b'nuqqas ta' ħsieb, traskuraġni u nuqqas fir-regolamenti ikkawżaw l-inċident. Fl-awla li kienet mimlija bin-nies inħolqot ftit tal-kommozzjoni fil-mument li l-prosekuzzjoni spjegat li l-akkużati tresqu flimkien u bl-istess akkużi skont il-konklużjoni tal-inkjesta magħmula minn 1700 paġna. Hawnhekk l-avukat Joe Giglio li qed jassisti lil preżentatur televiżiv Tonio Dalmanin saħaq li għandu riservi dwar l-inkjesta maġisterjali li tqabbad jagħmel l-espert Martin Bajjada. Sostna li l-espert staqsa mistoqsijiet li ma kellux jistaqsi għax ma kienx imqabbad jagħmilhom fosthom dwar is-saħħa u s-sigurtà. Mhux biss iżda wkoll għaliex l-inkjesta ngħatat lill-prosekuzzjoni, lill-midja u lill-Ministru filwaqt li qatt ma ntlaqet it-talba ta' Tonio Dalmanin biex tingħata wkoll kopja lilu. Fil-fatt il-qorti ordnat li l-inkjesta tingħata lid-difiża wkoll. L-avukat Robert Abela wkoll qal li hemm sentenza fil-qorti tal-appell li qalet li Bajjada ma kellux jinħatar. Min-naħa tagħhom l-avukat Gianella De Marco u Stephen Tonna l-ewwel li qed jidhru għal Paul Bailey qalu li meta ġie mitkellem il-klijent tagħhom huwa kien l-isptar u kien qed jistenna biex jiġi operat. B'hekk sostnew li ma kienx f'pożizzjoni biex ikun jaf min kien l-espert tal-qorti li kellmu flimkien mal-maġistrat. L-oġġezzjoni saret ukoll għal mod ta' kif ix-xhieda ta' Bailey ittieħdet mingħajr f'ebda ħin ma jingħata aċċess għall-avukat. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-ispetturi Josric Mifsud, Silvio Magro u Hugh Bercini u l-argumenti kollha li tresqu tnejn se jkunu diskussa fit-28 ta' Ottubru li ġej wara li kulħadd jirċievi kopja tar-rapport tal-inkjesta.